Salm numru 19. Alla awtur tal-ħolqien u l-liġi. Is-smewwiet jixandru l-glorja ta' Alla. Emili deħ tħabbar il-firxa tas-sema. Jum lill-ieħor jagħti l-aħbar. Lejl lill-ieħor jwassal it-tarif. Ma hemmx aħbar u anqas kliem, ma hemmx leħen li ma jinstemax. Mal-art kollha jasal leħenhom, mad-dinja kollha jinxteret kliemhom. Lix-xemx għamlilha għarix fihom. U hi bħala rus ħireġ minn kamartu, ferħana bħall-ġgant tal-ġirja tagħha. Min truf is-smewwiet hi toħroġ, sa truf l-oħra d-dawran tagħha. Xejn ma jinħeba mis-sħana tagħha. Il-liġi tal-mulej perfetta u tagħti l-ħajja. Ix-xhieda tal-mulej jisewwa u tgħallem lil min ma jafx. Il-preċetti tal-mulej dritti u jferħu l-qalb. Il-kmandament tal-mulej safi u jdawwa l-għajnejn. Il-biża tal-mulej sinċir u jibqa' għal dejjem. Il-ġudizzji tal-mulej sewwa u msettqa għal kollox. Eżes mid-deb l-aktar fin. Oħla mill-għasel u mill-qtar tax-xeda. Fehmhom sewwa l-qaddej tiegħek, las tajjeb għandu min iħarrishom. In-nuqqas min jista' jarfu? Minn dak li ma nafx bih saffini. U mill-gburija wkoll ħares il-qaddej tiegħek, tħallija qatt taħkimni. Imbagħad inkun bla ħtija u ħieles minn dnub kbir. Ħajkunu milquha quddiemek kliem fommi u ħsieb qalbi, mulej, blata tiegħi u feddej tiegħi.